Richard Muscat huwa dak li l-kap tal-Oppożizzjoni ħatar President tal-Kulleġġ ex-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Il-ġurnal Kulħadd jirrapporta kif Richard Muscat kellu diversi karigi taħt gvernijiet nazzjonalisti, minn konsulent, maniġer ta' stazzjon ta' radju u saħansitra ambaxxatur. Bejn l-1999 u l-2003 inħatar konsulent tal-Ministeru għall-Edukazzjoni u Xogħol, perjodu li tulu tħallas ma' 32,000 euro. Fl-istess waqt li ta' konsulenti lill-Ministeru għall-Edukazzjoni, f'Ġunju tas-sena 2000 il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin ħatru Managing Director tal-istazzjon tar-radju Voice of the Mediterranean. Ħatra li saret mingħajr sejħa pubblika u li servit 4 snin. Tulhom tħallas mal-100,000 euro barra li kellu allowance għall-ikel u karozza mħallsa bil-fjuwil b'kollox. Sentejn wara l-operat tal-Voice of the Mediterranean kien investigat mill-Awditur Nazzjonali. L-investigazzjoni tefad dawl fuq id-direct order li l-istazzjon ta' għal kuntratt ta' servizzi ta' IT. Il-kumpanija li natat id-direct order kienet immexxija minn ħabib tat-tifel tiegħu li kien dejjem ġejju sejjer id-dar tiegħu. Ibn Muscat kien ukoll ħadem għal xi żmien mal-istess kumpanija. Minkejja dawn id-dubji serji wara li għalaq l-istazzjon, Richard Muscat ma baqax b'xejn. Inħatar ambaxxatur residenti ta' Malta l-Irlanda u fi 3 snin dawwar mal-270,000 euro. Perjodu li nqabad f'kontroversja meta l-10 xhur sħaħ ma kienx qal lill-Gvern f'Malta li ibnu kien qed jaffaċċja akkużi minn mara Irlandiża dwar abbużi sesswali. L-appoġġ ta' Richard Muscat lejn Busuttil kienet fil-beraħ minn qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, meta kien hemm il-ħatra ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Dak iż-żmien Richard Muscat iddeskriva lil Busuttil bħala wiċċ ġdid u personaġġ li jikkonvinċi, kien ftit xhur wara li Busuttil ma nesieħx u taħ kariga.